every Tuesday dak iż-żmien kien jintlabu, insomma għadhom jintlabu every Tuesday kien ikun hemm Champions League. U kont noqgħod mad-dadi ħdejh fuq is-sufan u kont noqgħod narhom jilagħbu. U dejjem kien hemm dik ix-xewqa jiena li nlaf dik il-kompetizzjoni u dejjem kont ngħidlu da jiena kapaċi biżżejjed biex nilab hemmhekk barra, ma rridx biss nilab ġo Malta jiena futbol, imma rrid immur barra anke ta' żgħira, fimt? X'qed qed ngħidu hawnhekk? 8 snin. Ġifieri ta' żgħira kont ġi ġarrid timur nilab barra. It-tweġiba ta' missierek? Da żgur li tista' tmur. Inti les li tagħmel is-sagrifiċċji? Ġifieri ma l-ewwel kien jgħidlek iva imma. Eżatt. U missierek qarbek ħafna lej il-kunċett ta' sagrifiċċju? Ħafna. I mean, kieku ma kienx missiera li qatt ma kien jirnexxi li mur barra. Imma mhux hekk biss imma missieri jisu instilja ġo fija ċertu valuri u prinċipi llum il-ġurnata qed inħossom jien anke bħala coach illum il-ġurnata. U kelli s-support tiegħu. Imma support mhux kif ħafna ġenituri jaħsbu li huwa li jmorru jkellmu l-coaches u hekk. Is-support individwali li. Tista' toħloq li naqra d-distinzjoni bej ġenituri għax milli naħseb fimt li speċa daw ġenituri li pruvaw jalabu li naqra t-tifel. Mhux Malta biss, Jiena kelli esperjenza dis-sena bħala coach tat-tieni team fil-bidu kien hemm ġenitur li xtaq jintaqa' miegħi u jiena open għal kulħadd għax at the end of the day as a coach inti ma tix tara futbol biss tara l-ħajja soċjali tal-plejer. U sibt li dal-plejer kellu xi problemi soċjali jew xi ħaġa hekk. Kont ġa miegħu sentejlu, imma mbagħad peress li kont coach ta' second team, ma kienx ma' second team kien għadu under 17 u ġie missieru qalli coach nixin kelmek u għatlu jweja. U għamel xi 10 minuti kwarta jgħidli għax it-tifel tiegħi ħaqqu jkun mat-tieni team miegħek. Għax it-tifel tiegħi nemmen li huwa aħjar minn dawk il-players l-għandek, għax it-tifel insomma dam kwarta jiena maċ kelma. U dan naf li missieru jaħdem bħala accountant u għatlu isma' kieku għadan iġi jiena x-xogħol tiegħek l-uffiċċju tiegħek ngħidlek isma' fuq il-balance sheet tiegħek ma nafx insomma itfadaw in-numri. Ju ngħidlek xi tittamment li x'taħseb inti. U ma qallix kelma u tlaqt lem. U I mean, dak mhux support għalija, dak qed tagħmillu ħażin it-tifel. Dak qed tagħmillu tal. U jien kelli esperjenza hekk ma' missieri. Jien niftakar meta kont mal-Furjana xi bdejt mal-Furjana. U mbagħad mort mal-Ħibs. U meta mort dik il-qabża mal-Ħibs ma kontx qed nilab, il-coach ma bidix jilabni. Logħba wara logħba ma bidix jilabni. U mort id-dar irrabjat qed das ma dal-coach mhux qed jilabni. U jien qed nistenna bħala tifel li forsi jgħin imur ikellem il-coach kif il-kultura f'pajjiżna hi. U t-tuġiba ta' missier għalli isma, għalli mux għet jilabek, għatlu mux għet jilabni, għalli isma ta' tiġi mill-iskola għabat il-basket u tfawem, għalli għajja bda training kull jum miħaj. Somma għura l-iskola konti mur id-dar, għanna nuqodu l-imsida tal-roq dak iż-żmien l-indur hemmhekk fejn labu l-handball minn għalija, dej il-pixxina, minn għadu ġebelu. Ġifi bdejt nitrenja b'mod fiżiku miegħu naqbes it-taraċ insomma. X'għat ngħidu hawnhekk? 13, 14. Naqbez it-taraċ insomma nitrenjaw b'mod fiżiku, mbagħad wara tekniku, kuljum. U wara ftit mbagħad il-coach beda jdaħħal nerbaħt posti, bdejt niskurja, bdejt inkun iktar il-protagonista tat-tim. U minn hemm baqgħet li ġo moħħi it-tambar, fimt? U bekk jiena llum il-ġurnata il-missieri, jiena tpinġija waħda għandi hawnhekk, portret ommi ta' missieri. Jiġifieri bekk nibqa' l-lom missieri nożżom għax daw għalmuni ċertu valuri prinċipi li fil-ħajja tal-lum ma tantx narhom, fimt? Speċjalment meta nara il-ġenituri tal-players, fimt, ma nafx sports oħra, to be honest, ma nimmaġina l-istess. Mela, tlaqna?